di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 29 u l-Ħadd 30 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem, hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. L-Għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-lum il-Knisja tagħmel il-festa ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, tal-Qaddis kbir li ġab tant affarijiet sbieħ u pożittivi fil-Knisja fis-seklu 16 waqqaf il-Kumpanija ta' Ġesu il-Ġeżwiti. U għalhekk il-Knisja kollha hija grata lejn Sant'Ignazju ta' Loyola u lejn is-Soċjetà ta' Ġesu. Anki l-Knisja f'Malta hija grata għal tant ħidmiet imwettqa mill-Ġeżwiti, speċjalment fl-edukazzjoni. Tant u tant eluf u eluf ta' tfal u żgħażagħ li studjaw fil-kulleġġi tagħhom f'Malta tul is-sekli. U mbagħad il-ħidma tagħhom mal-istudenti tal-università fejn huma jieħdu ħsieb iċ-chaplaincy tal-università. Il-ħidma tal-Ġeżwiti f'Malta mar-refuġjati permezz tal-Jesuit Refugee Service. U mbagħad il-ħidma tal-Ġeżwiti fi-Skiet mingħajr daqqa ta' trombi fid-direzzjoni spiritwali fejn tant u tant nies sabu għajnuna, akkumpanjament, faraġġ meta jiltaqgħu ma' xi saċerdot Ġeżwita fuq livell personali u waqt ċirtir. Din hija l-ħidma tal-Ġeżwiti f'Malta u f'Għawdex. Jew nitolbu l-Mulej biex aħna jkollna dik il-ħeġġa li kellu Sant'Ignazju ta' Loyola, dak li taraw fil-pittura ta' warajja, il-kappella tal-Kurja, it-titular tagħha huwa Sant'Ignazju ta' Loyola, ma ninsewx il-post hawnhekk kien jitmexxa mill-Ġeżwiti għal ħafna żmien fis-seklu 18. U Sant'Ignazju jidher qiegħed f'riġlejn Omna Marija u Ġesu u qed jikteb l-eżerċizzi spiritwali tiegħu li tant għamlu ġid fost eluf kbar ta' nies tul is-sekli. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox xaffrinna dnubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu.
Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħidnu bitta d-dinja ħenna lina. Int li tneħħidnu bitta d-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla intibat fil-Knisja tiegħek lil Sant Injazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u nħabirku bħalu fuq l-art ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Imsejken jien għaliex ulitni bniedem ġelliet li għandi xi ngħid mal-pajjiż kollu. Jien la slift u lanqas issellift u madankollu kulħadd jisħetni. Jien sibt kliemek u kiltu u kelmtek saritli l-ferħ u lena ta' qalbi. Għax ismek issejjaħ fuqi, mulej tal-eżerċti. Jien ma morġ fost il-żufjettużi, ma fraħx magħhom, jien għattalija waħdi quddiem għawietek, għax inti mlejtni bil-kolla. Għaliex għandi nibqa' mnikket għal dejjem u l-marda kronika tiegħi ma tfitqaqt? Se ssir intalija bħala nixxija qarrieqa li tinxef? Għalhekk dan jgħid il-mulej, jekk iddur lejja, irreġlek lejja biex tieqaf qudiemi, jekk tagħżel dak li jiswa minn dak li ma jiswix, int tkun bħal fommi. Jerġgħu lura huma lejk u mhux int terġa' lura lejhom. Namlek sur qawwi tal-bronz kontra dan il-poplu. Huma jaħbtu għalik, iżda ma jkunux jifilħu għalik, għax jiena miegħek biex neħilsek u nsalvak, oraklu tal-mulej. Neħilsek mill-qawwa tal-ħżina u nifdik min id it-tiranni. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej, int ken tiegħi f'jum id-dwejjaq. Flimkien. Mulej, int ken tiegħi f'jum id-dwejjaq. Eħlisni mill-edewwa u Alla tiegħi. Ħarisni minn dawk li humu għalija. Eħlisni minn dawk li jagħmlu l-ħażen. Salvani minn nies qattila. Mulej, int ken tiegħi f'jum tad-dwejjaq. Għaliex jinħbew biex jonżbuli ħajti, nies qalila jinġemgħu kontrija u dan mulej bla tarf u bla ħtija tiegħi, għalkemm jien bla ħtija huma jiġru u jlestu għalija. Flimkien, mulej int ken tiegħi f'jum tal-eżerċti. Id-dwejjaq. Iżda jien nanni bil-qawwa tiegħek, nanni ferħan fil-għodu fit-tieba tiegħek, għax int sirt fortizza lija, ken tiegħi f'jum id-dwejjaq. Flimkien, mulej int ken tiegħi f'jum id-dwejjaq. Qawwa tiegħi lilek ferħan nanni, għax inti Alla fortizza tiegħi, Alla tiegħi imħabba tiegħi. Mulej int ken tiegħi f'jum id-dwejjaq.
ilkom ħbieb jgħid il-mulej għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil teżor moħbi f'għalqa. Li wieħed raġel isibu u jaħbih. U kullu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixboħ ukoll is-saltna ta' smewwiet lil wieħed negozjant ifittex ġawar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lila. Il-kelma tal-mulej. U miegħek ukoll. Il-mod preferut li bih Ġesu kien jgħallem lin-nies kien permezz tal-parabboli. Smajna fl-aħħar ġranet diversi parabboli bħal meta ħageġ dak ir-raġel jiżra u żerrija waqgħet fart differenti, tipi ta' art differenti. Smajna fl-aħħar jiem il-parabbola ta' Ġesu tal-qamħ u s-sikrana li kibru flimkien. Illum f'din is-silta qasira għandna żewġ parabboli qosra ħafna, kważi fihom linja kull waħda. Għandna dan ir-raġel li aktarx kien qiegħed jaħrat jew jaħdem ġo għalqa u jsib teżor moħbi f'għalqa. U tgħidli mela f'għalqa ssib teżor, kif sab teżor dan? Dak iż-żmien in-nies meta kienu jaħsbu li ġejja xi invażjoni, xi gwerra, kienu jaħabbu l-affarijiet prezzjużi tagħhom ġo xi ġarra u mbagħad jidfnu dik il-ġarra fil-ħamrija. Biex imbagħad meta jiġu lura huma jkunu jistgħu fortunatament isibu dak li kienu ħbew. U dan ir-raġel inserta lura huwa jaħrat huwa jħaffer sab dan it-teżor moħbi. U x'għamel mar bih kull ma kellu biex jixtri dik l-għalqa. Għaliex? Għax il-liġi ludija kienet tippermetti li meta inti tixtri għalqa biċ-ċart ikun tiegħek ukoll dak li hemm midfun taħta. U allura kien qed jimxi skont il-liġi ma ħax teżor ta' xi ħadd, le. Law xtara l-għalqa anki dak li kien hemm midfun ġo l-għalqa kien tiegħu. Ma dan ir-raġel għaraf li għandu jbieħ kull ma għandu biex jikseb xi ħaġa aqwa. U s-saltna talla dik hija, is-saltna talla mhix xi territorju jew xi pajjiż, imma hija l-qawwa talla li taħdem fil-qlub tagħna. Kemm il-darba aħna naċċettawh u nilqawh fil-ħajja tagħna, dik is-saltna talla. L-istess għamel dak in-negozjant ifittex ġawar fin. Min jaf kemm kien ilu jikkollezzjona ġawar. Min jaf kemm ivvjaġġa. Min jaf kemm irriskja ħajtu. U mbagħad jiltaqa' ma' dil-ġawra tiswa ħafna u jbieħ il-ġawar kollha li kellu snin twal ta' kollezzjoni, snin twal ta' tħabbrik biex jixtri il-ġawra tiswa ħafna. Din is-saltna talla eżisti. Is-saltna talla hija kif għedna il-preżenza talla fil-ħajja tagħna li ngħidulu mulej aħkem fil-qalb tagħna, saltan fil-qalb tagħna, kun int li tmexxini. Sawwab fuqi l-imħabba tiegħek, il-modrija tiegħek biex jiena din l-imħabba, dil-ġustizzja inwassala fost l-oħrajn. Hekk għamel San Injazju ta' Loyola li kien hemm mument fil-ħajja tiegħu meta ikkonverta minn ħajja kollha fruwa, ħajja fil-palazzi, huwa iddeċida li jagħti ħajtu kollha kemm hija l-Kristu. Kemm il-darba kien jirrepeti l-kliem ta' Ġesu, x'jiswidu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu.
Dan ukoll smajnieh illum fl-ewwel qari mill-profeta Ġeremija meta qal jinsibt kliemek u kiltu u kelmtek saret li l-ferħ u lena ta' qalbi. Aħna nisimgħu il-kelma. Kemm qed tħalli l-kelma tal-mulej tas-sew timla l-ħajja tiegħek. Issir il-ferħ u lena ta' qalbek. Tkun il-kelma li tik direzzjoni, li tik dawl. Hija kelma li tina ħafna faraġġ u kuraġġ kif tennejna llum fis-salm responsorjali. Mulej int kien tiegħi f'jum id-dwejjaq. Jew nitolbu llum l-interċessjoni ta' Sant Injazju minn Loyola biex aħna tassew inkunu qrib tal-mulej, nażlu lilu, nfittxu lilu. Jew nresqu t-talbit tagħna. Mulej nitolbuk għal tant u tant nies morda li qegħdin ibagħtu minħabba vjolenza u gwerer biex intatihom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nixtieq nitlob għal tant nies li isegwuna permezz ta' dawn it-trasmissjonijiet. Isegwuna mhux biss minn Malta imma wkoll minn barra minn Malta. Anki ġieli jibagħtu l-apprezzament tagħhom kemm japprezzaw il-qudiesa bil-Malti meta huma qegħdin f'pajjiż barrani. U għalhekk nixtieq nitlob għal dawn kollha biex il-mulej jagħtihom il-barka tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu għal Ġiżwiti mxerda mad-dinja kollha kif ukoll f'Malta u f'Għawdex biex inti tkompli timlihom b'entużjażmu fil-qadi tal-missjoni tagħhom fuq l-eżempju ta' Sant Injazju. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Missier Qaddis, ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għatina l-grazzja biex aħna ngħixu dejjem qrib tiegħek. Inkunu ħaġa waħda miegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu kuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk u s-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikunu jogħġbuk mulej Alla dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Sant Injazju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li jintajtomna bħala għajn ta' kull qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Injazju ta' Loyola, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlok ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' Sant'Injazju ta' Loyola u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabitjieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla s-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-deħ ta' sida. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Offrejnilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir brat ta' ħajr għal kull ma int għamilt ma' Sant Injazju ta' Loyola. Għatina li dan is-sagrifiċċju iwassalna s-sema fejn infaħħu l-kobor tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you.
Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna. Bħalma nafru l-menuħati għalina, ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina, ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppa lina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Dilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu u li tefa. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet tal-Papa
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum mafrinna dubietna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. nittama. Itlob għalina. Om niżjed safja. Itlob għalina. Om niżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu bidħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq ta' dejjem. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Sant'Ignazio ta' Loyola, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.